Il-membri fil-Kumitati tal-Parlament Ewropew kienu approvati permezz ta' vot li ttieħed fis-sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew. Alfred Sant, il-kap ta' delegazzjoni Maltija tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament, inħatar membru tal-Kumitat tal-Affarijiet Ekonomiċi u Monetarji. Dan il-Kumitat huwa nkarigat mill-Moviment Ħieles tal-Kapital u Ħlasijiet, sistemi finanzjarji u monetarji internazzjonali, regoli dwar kompetittività u għajnuna finanzjarja lil pubbliku u proviżjonijiet dwar taxxa u l-attivitajiet tal-Bank Ewropew għall-Investiment fost affarijiet oħra. Alfred Sant huwa wkoll membru sostitut tal-Kumitat tal-Budgets. Għall-ewwel darba permezz ta' Mirjam Dalli, Europarlamentari Malti se jipparteċipa bħala membru sħiħ fi ħdan il-Kumitat dwar l-Ambjent, is-Saħħa Pubblika u s-Sigurtà tal-Ikel. Dalli se tkun membru sostitut fuq 3 kumitati oħra: il-Kumitat dwar l-Industrija, Riċerka u l-Enerġija, il-Kumitat dwar il-Libertajiet Ċivili, il-Ġustizzja u l-Intern u l-Kumitat dwar il-Petizzjonijiet. Il-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi tal-Parlament Ewropew appunta lil Marlene Mizzi bħala waħda mill-Viċi Presidenti tal-Kumitat tal-Petizzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għal Mizzi din hija t-tieni leġislatura bħala membru Ewroparlamentari. Il-Kumitat tal-Petizzjonijiet jindirizza l-petizzjonijiet milquwa u jara jekk hemm xi ksur ta' drittijiet skont it-trattat billi jikkoopera ma' awtoritajiet nazzjonali, reġjonali jew lokali fuq affarijiet li jikkonċernaw l-ambjent, affarijiet soċjali u l-libertà tal-moviment. Dan il-Kumitat iservi biex iżomm kuntatt dirett maċ-ċittadini Ewropej u jsaħħaħ il-kontabilità u d-demokrazija fid-deċiżjonijiet li jittieħdu mill-Unjoni Ewropea.